Il-kelliem ewlieni Laburista Leo Brincat ilu mis-6 ta' Ġunju jagħmel domandi parlamentari dwar il-ħlas ta' Richard Kakija Caruana. Leo Brincat staqsa kemm qed jiswa b'kollox il-Kaxxa ta' Malta kull sena u jekk f'xi stadju jew ieħor ħax arretrati. Talab lill-Gvern biex ipoġġi fuq il-mejda tal-Kamra il-kuntratt ta' Richard Kakija Caruana biex ikun stabilit jekk għandux dħul ekwivalenti ta' Ministru peress li jattendi l-Kabinett u jekk iva b'seħħ minn meta beda jieħu u għalkemm jammonta. Imma kemm il-Prim Ministru kif ukoll il-Ministru tal-Affarijiet Barranin baqgħu jirrifjutaw milli jwieġbu. L-erba' filgħaxija Leo Brincat talab lill-Speaker tal-Parlament sabiex jirrakkomanda li l-mistoqsijiet parlamentari jiġu indirizzati. Nemmen li speċjalment fejn jidħlu fondi strettament pubbliċi li ġejjin mit-taxxi ta' ċittadini Maltin u Ewropin. Is-sedja nitloba ġentilment tivik manda ma sax ovvjament nobbligak illi meta informazzjoni simili tiġi miċħuda lill-Kamra għal darba darbtejn ma jkunx hemm tkaxkir tas-saqajn. Leo Brincat qal li Richard Kakija Caruana m'għandux jingħata trattament speċjali. Naħseb illi fil-każ ta' Sur Kakija Caruana m'għandux ikollu trattament preferenzjali. Qal li t-talba tiegħu qed issir sabiex ikun hemm iktar trasparenza fuq l-iskrutinju tal-fondi pubbliċi. Illi tivik manda l-informazzjoni simili appena narġa' nagħmel replika għal dawn iż-żewġ mistoqsijiet jingħataw l-attenzjoni xierqa jekk verament kulħadd mhux qed ngħid għalik, Mr. Speaker, jirrispetta t-trasparenza ta' din il-Kamra.